Żewġ sistemi tal-ħażna tal-enerġija f'batteriji fuq skala kbira se jkunu qed jaħżnu biżżejjed enerġija biex ifornu l-konsum ta' ġurnata ta' 5,000 konsumatur. Kollox ġew identifikati żewġ siti biex fihom issir din il-ħażna taħt l-art fejn kienet il-Power Station l-antika tal-Marsa filwaqt li t-tieni sit ser ikun fil-Power Station ta' Dellimara. Joseph Vassallo, Division Manager ta' Interconnect Malta qal li b'kollox il-batteriji tal-Marsa mistennija jaħżnu 209 megawatt ta' enerġija filwaqt li dik ta' Dellimara se tkun tista' taħżen 65 megawatt. Huwa qal li Interconnect Malta irċevit 16 l-offerta l-iżvilupp ta' dan il-proġett li għandu lan ukoll li jżid il-persentaġġ ta' enerġija li tiġi ġenerata minn ejjun li jġeddu. L-interess huwa qawwi ħafna, stennejna għaliex meta qabel ma ħriġna tender kien hemm interess tan nies jistaqsu meta ħajsir proġett fuq il-batteriji. U koll meta mbagħad kellna site visit waqt it-tendering phase kienu ġew fil-fatt dan in-numru sabiħ u konfermajnija b'numru ta' offerti li waslu. Is-Sur Vassallo qal li l-batteriji jirrisolvu l-isfidi ta' meta xi minn daqqiet din it-tip ta' enerġija ma tkunx stabbli. Minħabba li pereżempju tgħaddi sħaba kbira fakkar li l-konsumatur jeħtieġ stabbiltà fl-enerġija. Bil-batteriji jistgħu jintużaw biex jipprovdu dik l-enerġija li tkun intilfet u l-enerġija tiġi minn batteriji rather milli jew jiġu startjati xi magni oħrajn jew jintuża aktar fossil fuel. Huwa qal ukoll li permezz tal-batteriji l-pannelli fotovoltaiċi ma jkollhomx għaliex jintfew. Nistgħu niġu fil-punt ukoll li tant ikun hemm ammont ta' enerġija rinnovabbli li ma tistax tuża kollha l-enerġija, allura dak il-każ l-enerġija tintilef għax ikollok titfi il-sistemi rinnovabbli. Dik l-enerġija tiġi storjata fil-batteriji rather milli tintefa' u mbagħad tintuża meta ma jkunx hemm enerġija rinnovabbli, ma jkunx hemm ix-xemx pereżempju fil-għaxija. Ma' TVM News is-Sur Vassallo qal li l-offerti mitfuqa jvarjaw bejn 25 miljun għal 45 miljun euro. Il-proġett tal-Marsa A Station se jkun finanzjat kollu kemm hu mill-Fond ta' Rkupru Reżiljenza b'allokazzjoni ta' budget ta' madwar 12 miljun euro. Filwaqt li l-proġett ta' Dellimara qed jiġi kkunsidrat għal konfinanzjament taħt il-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali 2021-2027 sa' 35 miljun euro u brata ta' konfinanzjament ta' 60%.